Fi stharrig tal-opinjoni pubblika fost iċ-ċittadini tal-pajjiżi membri tagħha, l-Unjoni Ewropea staqsiet lil familji dwar il-prospetti tagħhom biex jippjanaw għal-futur. Mit-tweġibiet li ngħataw ħareġ il-familji Maltin u Ghawdxin huma t-tieni l-aktar familji fl-Unjoni Ewropea kollha li jħossu li jistgħu jippjanaw biss minn jum għall-ieħor. Fil-fatt waqt li bħala medja fl-Unjoni Ewropea 35% tal-familji jħossu li jistgħu jippjanaw biss mill-lum għal-għada, fil-każ ta' pajjiżna dan in-numru kważi jirdoppja u jitla' għal 68%. 24% tal-familji Maltin u Ghawdxin jemmnu li jistgħu jippjanaw x'ser jagħmlu għas-sitt xhur li ġejjin kontra l-medja ta' 32% fl-Unjoni Ewropea. U waqt li fl-Unjoni Ewropea bħala medja terz tal-familji jafu x'inhuma l-pjani tagħhom għas-sena jew sentejn li ġejjin, f'Malta huma biss 8% tal-familji li jinsabu f'dil pożizzjoni. L-uniċi familji fl-Unjoni Ewropea li għandhom problemi akbar minn dawk Maltin u Ghawdxin biex jippjanaw fit-tul huma dawk Griegi. Il-Greċja iżda ilha issa għal dawn l-aħħar snin tħabba twiċċa ma' problemi finanzjarji kbar ħafna. F'numru ta' pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea bħal Ġermanja, id-Danimarka, il-Lussemburgu, l-Olanda u l-Iżvezja, nofs il-familji jew aktar jafu x'inhuma l-pjani tagħhom għas-sena jew sentejn li ġejjin.